Nhar is-Sibt l-ewwel ta' Diċembru ġie inawgurat presepju ambjentat fil-Belt Valletta ġewwa l-binja tal-Parlament minn deputat Speaker Claudette Buttigieg. Dan wara li l-Speaker Anġu Farrugia kien avviċina lill-Laqda Mużikali Sant'Andrija ta' Ħalluqa biex presepju tant artistiku li kien esebit fil-każin tal-Laqda s-sena l-oħra jiġi esebit propju fil-Parlament fis-sena li l-Belt Valletta għandha t-titlu ta' Kapitali Ewropea tal-Kultura. Adrian Gatt, presepjista fiħdan din l-Laqda, tkellem magħna dwar minn fejn ġiet l-idea li ambjentaw presepju fil-Belt u x-xogħol ħadu l-volontieri tal-każin biex bnew u ramaw il-presepju fil-Parlament. Inna 6 snin nagħmlu presepju fuq stil Malti. Kienet kanna l-ideja li kienet ħarġet tal-deviating, għedna ma nagħmlux xejn fuq il-Belt u nħalluh għas-sena tal-2018 biex nagħmlu kollu fuq il-Belt. Ħadna nieħdu sketches naraw x'nistgħu nagħmlu. U bdejna nibnu, bdejna niffurmaw fuq il-Belt Valletta, kollu xejn il-Belt Valletta. U elabor aktar dwar xi xejn partikolari li sirtu mill-Belt Valletta. Xejn nsibu it-teatru l-mwaqqa, għandek ix-xena tal-Knisja tal-Vittorja warajh u wara fl-isfond tidher Kastilja. Bat għandek in-naħa l-oħra għandek djar tipikament Maltin li kienu fil-Belt. U l-grotta tinstab kien sidna ritratti ta' djar imċarfa. Wieħed minn personaġġi, il-Grammassu Lavallett, jinsab imdawwar fl-isfond ta' swar li kienu importanti għar-reb tal-assedju l-kbir. Fil-presepju hemm ukoll numru ta' passuri li huma personaġġi magħrufin f'Ħalluqa, fosthom l-abbati Ġorġ Sapjano li fl-1883 jagħmel pritka tal-Miliet. Minn dik is-sena, din it-tradizzjoni bdiet issir fil-parroċċi kollha. Barra dan, kull pastur huwa libes il-bils tradizzjonali Malti. Il-pubbliku mistieden iżur il-presepju artistiku sas-6 ta' Jannar li ġej, mit-2 sal-ħadd bejn 9 filgħodu u 8 fil-għaxija. Intant, Laqda Mużikali Sant'Andrija ħadmet fuq presepju ieħor, pajsaġġ Malti iżda mhux fil-Belt Valletta, li qed jiġi eżebit fil-każin tal-istess għaqda biżwit il-Knisja Parrokkjali ta' Ħalluqa sas-6 ta' Jannar li ġej.